Il-Ministru Karl Mifsud Bonnici bħala Leader of the House għandu jwieġeb għal mod kif mhux qed jittieħdu voti fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Quddiem dal-Parlament fuq sur poplu m'hawnx vot illum. Dakka tal-House Business tridu tgħidu l-Karl Mifsud Bonnici u minn hemm fil-House Business. Dawk iddeċiedu. Fil-Parlament waqt il-ħin tal-aġġornament Franco De Bono kellu kliemi bes ħafna fil-konfront tal-istrateġista nazzjonalista Richard Kakia Caruana. Da jippretendi li għandu dritt divin jizzatta f'kollox, bħalli kieku qed jagħmel xi pjaċir lil Malta, da jipprova jelimina lil kull minn ma jnexxu xi kontrolla. Jaqbillu li fil-kabinet ikollu ministri dajfa li jista' jikkontrolla. Dan aċċan jew ossessjonat għall-poter, da għandu skrupli jew qed jagħmel kollox għall-poter. Il-poter tal-għal rasu da Richard Kakia Caruana. Qal li Kakia Caruana jippretendi li jibqa' jsaltan għal dejjem mingħajr il-bżonn li jwieġeb għal emilu. Lil min jwieġeb da, lej min hu accountable. Jaf x'inhi awtorità jew jaħseb li l-awtorità huwa hu. Issa da kif tista' teħles minnu? Ħadd qatt ma ħarġ l-elezzjoni, da kif titneħħih, hekk idejqek. Laħat jaf blu Madrid jattendi l-kabinet, vera li hu jiddeċidi min jidħol fil-kabinet. Għaliex hu, minn meta law? Minflok tiġi indirizzata din is-sitwazzjoni isiru attakki fuq min jikkritika għal Franco De Bono u xebbaħ dawn l-attakki li qed isiru fuqu u oħrajn m'attakk biskieken. Ħafna drabi, Mr. Speaker, min jagħti min iweġġa' anke biskieken ikun jibgħatu xi ħadd il-mandant. U min jagħti bis-sikkina intuħ il-proklama ġieli. Min jibgħatu min hemm warajh. Kien f'dan il-ħin li Franco De Bono saqsa jekk il-Prim Ministru Lorenz Gonzi huwiex qed jiġi medet u jinżamm ostaġġ ta' Richard Kakia Caruana. Dajthom lill-Prim Ministru ostaġġ billi pretendi li hu biss jifhem, da jeddu l-Prim Ministru bil-pulit minn wara l-kwinti, da jiddetta, da jsabbazza qajh, da ta' parsi jipproteġih il-Prim Ministru. Reġa' insista li minkejja li l-Gvern isset jammetti li ma semax lill-poplu baqa' ħadd ma refa' r-responsabilità. Għadu ħadd ma refa' r-responsabilità. Kellna vot ta' sfiduċja fil-Gvern, għadda bisbrix bil-vot tal-Speaker, kellek il-Prim Ministru li ammetta illi saru żbalji mill-Gvern, u qed jgħid ma konniex qrib tal-poplu, min ma kienx qrib tal-poplu jien, biex il-Ministri fid-deċiżjoni tagħhom, u ħadd għadu ma rriżenja. Minflok daħlet dik li Franco De Bono sejjaħ bħala moda ġdida ta' task forces. Issa, minflok tirriżenja u hekk dir ta' Malta għamel task force. Kull ħaġa li jiġi tat trasport għamel task force. Tal-isptar għamel task force. Issa xi moda ġdida di tat-task force. Tem jgħid li r-riżultati fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali juru li Lorenz Gonzi mhux jistma' jrid imma jaġixxi. Il-poplu bat messaġġ bil. Il-poplu għallu tuna pajjiżna lura. ċar daqs il-kristall. U m'hemmx tisma' issa tittimplementa li kif sirt sewwi. Hemm il-poplu hemm barra muġuħ. U illi ngħidilhom li muġuħ